Tiftakruhom lil dawn? Dawn konna morna d-dar tagħhom. Sibnihom jaraw xarabank u tajnihom sorpriża sabiħa. Kollha rebħu vjaġġ għal Livigno, għal fuq is-silġ. F'dawn il-ġranet ir-rebbieħa tagħna marru Livigno. Ovvjament marru jiskijaw, imma mhux biss tafux. Jirkbu fuq il-cable cars. Il-veduti li jaraw minn hawn fuq spettakolari. U hawn se jagħmlu? Qed jiġġieldu? U le, din logħba. U issa kollha lesti bit-tajjer fidhom. Jaw x'se jagħmlu? 1, 2, 3. Ma jistax jonqos li jieħdu ftit ritrattijux. Din il-vaganza mhux se jinsewa malajr. Jasal il-ħin għall-skiing. Jaslu boots, paringwanti, insomma, dak kollu li għandhom bżonn biex jiskijaw. Mariano se jkun l-instructor. Se jipprova jgħallimhom jiskijaw. Il-bibtana jidher li ma jdumux biex jitalmu. Innibsuhom flokkijiet bin-numru biex jieħdu sem f'tellieqa bejniethom. Isma' naqra Filip x'sapport għandu. U mhux Filip biss għandu s-sapport tafx. It-tellieqa jirbaħa Michael. Michael ħadha b'sorjeta kbira donnu. Mit-tellieqa dritt biex jaraw l-arti fuq is-silġ. U issa bil-jet bikes, il-pjaċir huwa garantit. U lanqas il-go-karts ma jaqtawlhom qalbhom. Dan l-sledging. U wara tazza ċikkulata summa. U ta' Maltin li aħna, ix-shopping ma jonqos. Dana, believe it or not, għalli ke. Tara forma ta' zabbuna, Livigno, u l-altitudni ta' Livigno 1816 meters. Tara wada? U lanqas xi ikla tajba. Id-darba li jmiss, tista' tkun int li tiġi magħna. Kull ma trid tagħmel, toqgħod komdu d-dar tara xarabank u jekk inħabtulek il-bieb, iftħilna. U bilħaq, din għalik Pep.